12 ta' Marzu, Beata Anġela Salawa, lajka, għexet bejn l-1881 u l-1922. Anġela Salawa twildet f'familja reliġjuża ġewwa Sipraw, qrib Krakowja, il-Polonja, fid-9 ta' Settembru. Missiera kien jismu Bartolomej u omma kienet jisimha Ewa u kienet il-11 il-wild tal-familja. Kienet debboli ħafna u ta' saħħa dgħajfa. Fl-1897 marret toqgħod ma' oħta l-kbira fi Krakowja u hemm bdiet taħdem ta' seftura fid-djar tas-Sinjuri. Damet għal xi 20 sena f'dan ix-xogħol. Sa dan it-tant kienet tiġbor it-tfajliet u tħarriġhom għal dan is-servizz. Fl-1913 saret lajka tal-Ordni Franġiskan. Fl-ewwel Gwerra Dinjija kienet tgħin il-priġunieri kollha mingħajr każ ta' x'nazzjonalità huma jew x'reliġjon iħaddnu. Kienet ukoll tiġri fl-isptarijiet u ddur bis-soldati feruti u tqatta' ħinijiet twal tikkurhom. Fl-1917 is-saħħa dgħajfa tagħha ma ppermettilhiex tagħmel iżjed dan l-appostolat. Qabditha marda u damet issofri b'dbatija kbira għal 5 snin. Fid-djarju tagħha kitbet: Jien ngħix skont ir-rieda tiegħek, immut meta inti trid, salvani għaliex inti tista'. Darba oħra kitbet: Għażiż Ġesu, nixtieqek tkun adurat kif inti kont distrutt. Hija mietet fit-12 ta' Marzu 1922. Mietet fil-faqar, iżda fama ta' qaddisa. Il-Qaddis Papa Ġwanni Pawlu II ibbeatifika fl-1991 fi Krakowja. L-umiltà qatt ma għandha tiġi mifhuma bħala nuqqas ta' konvinzjoni, perspettiva jew enerġija. Anġela ġabet l-aħbar it-tajba u l-assistenza materjali lil xi wħud miċkejknin tal-mulej. Il-ħajja ta' servizz u sagrifiċċju personali tagħha ispiraw lill-oħrajn biex jagħmlu l-istess. F'Mattew kapitlu 25, versi minn 34 sa 36 u vers 40 insibu li Ġesu jgħidilna hekk: Imbagħad is-Sultan jgħid lil dawk ta' fuq il-lemin tiegħu: Ejjew imberkin minn missieri, ħudu b'wirt tagħkom is-saltna li tħejjiet għalikom sa mill-ħolqien tad-dinja. Għax jien kont bil-ġuħ u tmajtuni, kont bil-għaġġ u sqejtuni, kont barrani u lqajtuni, kont eri u libbistuni, kont marit u ġejtu tarawni, kont fil-ħabs u ġejtu żżuruni. Tassew ngħidilkom kull ma għamiltu ma' wieħed mill-iżgħar fost dawn ħuti għamiltuh miegħi. Żgur li meta l-Beata Anġela Salawa għaddiet minn din il-ħajja għall-oħra, is-Sultan Divin qalla: Ejja imbirka minn missieri, ħu b'wirt tiegħek is-saltna, għax jien kont marit u ġejt tarani. Kemm hu nobbli x-xogħol tal-infermiera, tat-tobba u ta' dawk kollha li jaħdmu f'dan is-settur. Hija tassew vokazzjoni jew missjoni li wieħed idur bil-marit. Il-marit huwa vulnerabbli, jeħtieġ il-kura mhux biss ta' ġismu, mhux biss tal-istat psikoloġiku li jkun fih, imma fuq kollox tar-ruħ, għax mingħajr Alla iċ-ċansu li wieħed jiddispra. Din li ġejja hija silta minn omilija ta' 12 ta' Frar tas-sena 2017 tal-Isqof Tawdex Mario Grek fl-okkażjoni ta' Jum il-Morda. Meta llum qegħdin niċċelebraw Jum il-Morda, niftakru li l-marit qatt huwa pis u l-familja u s-soċjetà huma fid-dmir li joffrulu il-kura ordinarja biex ma jbatix u jfieq. Tal-mistħija li hemm min bla kuxjenza jagħmel sfruttament finanzjarju mill-morda. Min-naħa l-oħra, nafu li ġieli jkun hemm pazjenti fl-isptarijiet li jkollhom qalbhom imtaqla mhux minħabba l-mart li jkollhom imma xi ħossuhom abbandunati
jew sfruttati wkoll mill-familja u minn qrabathom. Fil-Vanġelu hemm diversi ġrajiet li juruna kemm Ġesu kellu qalb li tħoss għall-marit u kien jaġixxi biex itaffi kull għamla ta' tbatija. Illum ukoll Ġesu għadu qrib mal-marit. Ħafna drabi Alla jinqeda bina l-bnedmin anki b'dawk li ma jemnux jew għandhom id-dubji fil-fidi tagħhom biex idewwaq imħabbtu lill-morda. Dan jgħod partikolarment għal dawk li jaqdu fil-professjoni medika u f'ħidmiet oħra fl-isptarijiet. U inti, tmur iżżur lill-morda biex tagħmilhom kuraġġ u turihom li qiegħed hemm għalihom. Tara lil Ġesu fil-marit hekk li tasal biex iddur bih jew biha bil-qalb akkost ta' kull sagrifiċċju personali. Titlob għall-morda mod speċjali għal dawk li għadhom ma aċċettawx is-salib tal-mar tagħhom u għalhekk jinsabu konfużi u bla paċi f'qalbhom. Jekk int marit jew marida inti stess, taraf li din tiegħek hija rikkezza, hekk li jekk taqqad dbatijietek ma' dawk ta' Ġesu fuq is-salib, dawn iserfu għas-salvazzjoni ta' ruħek u ta' erwieħ oħra. Talba. Omulej, Alla li tfejja u li tfarraġ. Inta żirt lil Beata Anġela Salawa bi spiritu ta' qadi lejn il-morda u s-soldati feruti u minkejja nuqqas ta' saħħa personali tagħha hija tat servizz kollu mħabba lil ħafna pazjenti. Għatina l-kurazz biex induru bil-morda ta' żminijietna u qatt ma narawhom bħala pis, anzi nifmu li jien tinsab moħbi fil-persuna ta' kull wieħed u waħda minnhom. Għalhekk kull ma nagħmlu magħhom inkunu qed nagħmluh miegħek. Nitolbuk dan bi Kristu Sidna. Amen.